In-nefqa fuq il-benefiċċji soċjali fl-ewwel kwart tas-sena telet għal 398 miljun euro, l-akbar nefqa li ġiet irreġistrata għal dan il-perjodu. ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO juru li żieda sħiħa kienet ta' madwar 38.3 miljun euro, jew 10.6% fuq l-istess perjodu fl-2023. L-akbar qabża kienet fil-ħlas ta' benefiċċji kontributorji li żdiedu bi ftit anqas minn 30 miljun euro għal aktar minn 317 miljun euro. L-ispiża fuq benefiċċji mhux kontributorji telet għal 80.5 miljun euro, żieda ta' 8.4 miljun euro fuq l-istess perjodu is-sena ta' qabel. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li kienu diversi l-fatturi li waslu għal din il-qabża fl-investiment soċjali. Fost dawn, it-twettiq ta' miżuri tal-budget li daħlu fis-seħħ bejn Jannar u Marzu, b'mod partikolari fiż-żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa fir-rata tal-pensjonijiet tas-Sigurtà Soċjali u l-aġġustament fil-pensjoni tal-irtirar ta' eluf ta' persuni li twildu qabel Diċembru tal-1962. Osserva li barra żieda fil-pensjoni, il-pensjonanti romol kellhom titjib addizzjonali b'riżultat ta' proċess ta' aġġustament sabiex il-pensjoni tagħhom gradwalment silħaq dik li kienu jirċievu l-konjuġi tagħhom. Qal li l-pensjonanti tas-servizz ukoll gawdew minn aġġustament fil-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali tagħhom. Is-Segretarju Permanenti Mark Muscat qal li b'dawn il-miżuri in-nefqa fuq il-pensjonijiet kontributorju fuq il-pensjoni tal-età f'dawn it-tliet xhur kibret b'aktar minn 23 miljun euro u laħqet is-somma ta' madwar 283 miljun euro. Magħhom kibret b'aktar minn 7 miljun euro nefqa fuq il-bonus li jitħallas separatament mal-pensjonijiet. Miżura oħra li kellha impatt fin-nefqa ta' benefiċċji mhux kontributorji kienet iż-żieda ta' 250 euro fis-suppliment tal-kull wilt taħt is-16-il sena fl-iskema ta' Children's Allowance. Qal li n-nefqa totali fuq dan il-benefiċċju telet għal 6.3 miljun euro illi kienet kważi triplu fuq is-sena ta' qabel. Qal li 43,000 familja li gawdew minn dan il-benefiċċju flimkien mal-allowance ta' tfal tħallsu b'kollox aktar minn 15 miljun euro. Titjib ieħor li kellu effett fuq in-nefqa kienu iżidiet fil-CARES Grant u floti għall-anzjani li jgħixu fil-komunità. Il-Ministru Falzon qal li bejn Jannar u Marzu sar ukoll il-ħlas tal-benefiċċju addizzjonali tal-kola sabiex jagħmel tajjeb għall-effett tal-inflazzjoni lil 3,500 familja bidħul baxx jew medju. Qal li dawn ingħaqdu mal-95,570 li ibbenefikaw mill-loti għas-sena l-oħra.